muscles li m'għandhomx jaqsmu ma dak li forsi l-aktar illi qed idejjaqni. Għax ħaġa ġib l-oħra. Mela aħna l-aħjar, pereżempju ngħidu llum ħanħaddem saqajja u l-patata, għada ħanħaddem iktar iċ-ċest u idejja, illi jkun hemm schedule, idealment jagħmilek professjonist. Biex tibbilanċja. Biex tibbilanċja, biex tkun ċert li tħaddem kullum kien. Għax kollox huwa importanti. Vera għandek min, pereżempju, speċjalment irġiel, jgħidulek jiena nixtieq li jkolli biceps kbar. Mela dakinhar li huma qed iħaddmu l-biceps forsi jagħmlu daqsxejn iktar eżerċizzji. Fine. Imma ma jfissirx illi ħaninsa pereżempju sidri u nħaddem dejjem idejja biss, għax kollox huwa importanti. U żball komuni huwa l-aktar fejn jidħol iż-żaq. Naraw ħafna nies illi jgħidulek jiena ħanintefa' noqgħod nagħmel ħafna sit-ups biex nifforma saqi. Naħseb iż-żaq iktar ħaġa li kulħadd iddejqu. Min il-patata minn il-ħibs skont il-figura kif qed ngħidu Marika mid-bniedem mitfehma. Imma eħe, jekk jistessa dal-messaġġ diġà biżejjed illum. Jekk jiena tidejjaqni żaqqi mhix kwistjoni noqgħod nagħmel is-sit-ups, għax dak li qed tagħmel li qed issaħħaħ il-muskoli li hemm taħt ix-xaħam. Aħna li rridu nagħmlu biex anka iż-żaqq ikollha forma aħjar, ħanużaw il-kelma hekk hija li neħilsu minn ċertu xaħam illi għandna biex anka jibda jidher dak ir-riżultat li qed nagħmlu. Kif ħaneħilsu minn dak ix-xaħam billi ħadmu kullum kien partikolarment dawk il-muscles li huma akbar. Mela again. Kollox cycle. Kollox cycle. Kieku kellek issaqsini mistoqsija sempliċi li ma l-aktar ħajjejni malajr biex inneħħi xaħam ta' saqqi jekkux is-sit-ups jew l-exercises ta' saqajja huma l-exercises ta' saqajja għax huma muscles akbar. Tajjeb, tallimna xi ħaġa oħra. Fil-programmi li ġejjin nitkellmu wkoll id-differenza bejn ix-xaħam u l-ħxuna. Tajjeb, grazzi Matilda. Tant ieħor.